Roazemarynblêd. Alla l-Klin kollox. Roazemarynblêd. Weraq tal-Klin. Ferxu fil-wiċċ u ħallih jiżżabel hemm ġo l-infern. Għax mhux bħal żejt taż-żebbuġa l-Klin, mhux bħal melħ loħxon, mhux bħal ħin maqbud f'200 grad wara ħġieġa apposta biex tbaska dawn l-affarijiet. Mhux bħal basla mqatt tal-Klin jekk ittija l-għala tibqa' tqarmeġ, jekk tbaska ta' tintelaqlek żaqqa l fuq. Jiflaħ għalih l-infern, joħroġ sħiħ, moħħok mistrieħ. Patata mingħajr Klin qisha ħin mingħajr bnedmin, hekk Alla. Ħin mingħajr bnedmin. Bla ma taf kif telat fawra, ridet baskat il-ħin, tqarmċu jew tqiedu fuq narbati. Tqallih. Għax fis-sawna dil-patata daramotti zaqqa barra għandha l-qoxra qed tinxtowa, qed titqarqaġ, qed tintefaħ. Imma tibqa' żomma l-qalba, ħoxna u radba. Tfuħ bil-Klin u bl-imbarazz mill-bottijiet u mill-vażetti li jitfala. Ma jkunx irid jitfa' bla d-doċċ, imma ma jtieħx. Issa mhux hawn qegħdin. Alla tħallix fil-forn meta titfih għax tinħataf. U bla ma tħares lejn il-ħin jew tittawwal minn ġol ħġieġa għadha mdensa dak il-fwar qalil ta' żejt imqabbad magħha. Taqbad lit ikkuttunata. Id-dawwara m'għaddix u toħroġ il-ġojja minn ġol infern. Ħaddu il-ġenna.